Good morning, everyone. We did it. Europe is strong. Europe is united. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel maż-żernieq ta' jum ieħor xemxi fi Brussell wara maratona ta' negozjati bejn il-mexxejja Ewropej intlaħaq ftehim fuq budget ta' triljun u 820 biljun euro li jinkludi l-budget Ewropew għas-7 snin li ġejjin u l-fond ta' rkupru mill-pandemija. Kien summit kruċjali wieħed mill-aktar twal fl-istorja tal-Unjoni Ewropea. Ftehim milħuq bejn il-mexxejja Ewropej deskritt bħala rebħa storika l-Ewropa li ridet fendi fis-sitwazzjoni qiebsa li laqtet lil ċertu pajjiżi waqt il-pandemija u l-fatt li b'riżultat ta' Brexit kellek it-tieni l-akbar kontributur net għal budget tal-Unjoni Ewropea, jiġifieri r-Renju Unit barra. Il-Ġermanja u Franza l-aktar żewġ stati membri ta' influenza kbira fl-Unjoni Ewropea ġew meqjusa li jagħmlu kisba kbira e kif finalment irnexxilhom jikkonvinċu lill-Ewropa kollha b'dan il-pjan. It-taħdidiet intensivi ħadu aktar minn 4 ijiem. Xi daqqiet bdew daħlin rapporti li n-negozjati mxew ġmielhom f'mumenti minnhom kollox kien imdendel fuq xara u l-biża li jmorru lura xi 4 passi bħal granġ kienet preżenti tul it-taħdidiet. Il-ġurnalisti, l-analisti politiċi u l-kummentaturi il-koll kienu fuq ix-xwiek saħansitra anke l-mexxejja Ewropej. Siti awtorevoli rrapportaw anki disgwid bejn ċertu mexxejja. Fost oħrajn f'episodju minnhom issemma l-President Franċiż Emmanuel Macron li qabżitlu ċ-ċinga meta lemmaħ lill-Kanċillier Awstrijak Sebastian Kurz iqum minn fuq il-mejda tad-diskussjonijiet biex jwieġeb telefonata. Ir-risposta ta' Kurz kienet waħda sottili. Macron seta' għamlet lajja bih. Dan is-summit wara li kien hemm differenzi kbar fil-fatt il-qasma ewlenija kienet bejn numru ta' pajjiżi meqjusa sinjuri u oħrajn li ġew arkubtihom minħabba l-pandemija. Malta għamlet il-pożizzjoni tagħha ċara wkoll, ma ridix li tkabbir ekonomiku li rreġistra pajjiżna fl-aħħar snin jikkundannana għal sitwazzjoni żvantaġġuża fejn ma nkisbux l-ammont ta' fondi mixtieqa. Pajjiżi bħal Olanda, l-Awstrija, d-Danimarka u l-Iżvezja opponew bil-qawwa l-ammont kbir ta' flus f'lotjiet iżda rridu li ammont sostanzjali jkun bħala self. Dan kien żvilupp li beda jnaffar pajjiżi oħra bħal Italja u Spanja li rridu iżjed qotjiet fi flus wara li ntlaqtu sew mill-pandemija. Finalment intlaq il-bilanċ mixtieq hekk kif pajjiżi bħal Italja ħadu iżjed flus f'self minn dak allokat qabel għalihom filwaqt li lotjiet fil-fond ta' rkupru naqsu. Id-diskussjonijiet daru wkoll fuq il-kwistjoni tas-saltna ta' dritt, dan hekk kif l-Unjoni Ewropea enfasizzat l-importanza ta' dan il-prinċipju għall-loti tal-fondi. Hawnhekk omsu l-Polonja u l-Ungerija iżda finalment waslet il-proposta konvinċenti ta' Charles Michel. Il-klawżoli finali kienu aktar ġeneriċi u l-Ungerija natat il-kelma li l-proċess ta' artiklu 7 se jitħaffef taħt il-Presidenza Ġermaniża. Minnar il-ġimgħa sa sbieħ it-tlieta saru mad-90 sija ta' laqat. F'ċertu każijiet il-President tal-Kunsill Ewropew beda jlaqqa gruppi mexxejja ta' pajjiżi differenti fosthom anke lill-Prim Ministru Malti. Finalment intlaq ftehim b'saħħtu li l-Ewropa għandha tkun kburija bih. This is a good deal, this is a strong deal, and most importantly, this is the right deal for Europe right now. Minnaħa tagħha l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen esprimit ċertu dispjaċir għal fatt li n-nefqa fuq is-saħħa naqset. Minnaħa l-oħra sostniet li dawn il-fondi se jassiguraw futur Ewropew mill-aqwa u li ser jixprunaw riformi nazzjonali fl-Istati membri. The new budget will power the European Green Deal. It will accelerate the digitalization of Europe's economy. Thanks to Next Generation EU, national reforms will be boosted. We invest in Europe's future. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.